Għal 4 edizzjonijiet wara xulxin qednilkom x'tista' u x'ma tistax tagħmel skont il-liġi ta' Malta. U maħniex beħsibna nieqfu. Din hija l-5 edizzjoni ta' tista' ma tistax. Dawn huma affarijiet li tista' jew ma tistax tagħmel skont il-liġi ta' Malta. Tlaqna. Le, mhux hekk. Kif jitilgħu fil-films mingħajr ma jiftħu l-bieba? Tista' ma tistax. Tista' ma tistax. Skont il-highway code jiġifieri il-liġi ta' triq, inti ma tistax toqgħod ġo kaxxa vojta ta' parking biex terfaħħa għal xi ħadd. Jiġifieri kaxxa vojta bħal din, jien ma nistax nintefa' fiha għax naf li ġej il-ħabib tiegħi jipparkja fiha u noqogħdlu fiha biex ma jipparkjalu ħadd. Sorry, għax ġej qed jipparkja. Skont il-liġi ta' Malta ma tistax tħalli klieb jiġru ġol karozza waqt li qed issuq. La klieb u laqqas l-ebda annimali ieħor. Jekk ikollok l-annimali bħal dawn pereżempju, titara kif torbothom seatbelt. Jekk inti għandek l-annimali taf li llum jeżistu seatbelts u harnesses apposta għall-annimali biex torbothom bihom waqt li inti tkun qed issuq fil-karozza. Sejf aktar għalihom għax ma jweġġewx u sejf aktar għalik li tkun qed issuq għax inkellek joqogħdu jiġru itelfuk u tista' taħbad. U tiftakru meta għednielkom illi ma tistax tqaxxar il-leħja u ma tistax tagħmel il-makeup. U ma tistax iddoq l-istrumenti fil-karozza? Dawn li ġejjin ma tistax tagħmilhom lanqas fil-karozza. Ma tistax taħsel snienek waqt li qed issuq ġol karozza, anke jekk tkun qomt tard ħafna x-xogħol jew għall-iskola u ma tkunx ilħaqt silthom id-dar, ma tistax ġol karozza. Tista' ma tistax. Ma tistax taqla jew tonxor il-ħwejjeġ waqt li qed issuq fil-karozza. Skont il-liġi ta' Malta ma tistax tgħid li inti xi Alla jew inkella għandek seta' divin jew fortune teller jew interpreter of dreams biex tqarraq b'xi ħadd li huwa żvantaġġjat b'mod fiżiku jew mentali. Dini, iva dini, qed inħossu. Ekku, eżatt li ħsibt jiena. Jekk tkun taħdem bħala waiter u ngħidu aħna xi ħadd moġbux il-laħam u reġabatek lura fil-kċina bih biex isajjarulu sew, ma tistax tagħmillu vendikazzjoni biex tpattijilu. Għax il-begel mhix imsajjar sew, għax inti sajjar aktar. Nsajjarilu jien il-begel. X'en tagħmel? Ma tistax ittellaq fil-Coast Road, la fil-Coast Road u laqqas fl-ebda triq oħra f'Malta. Laqqas jekk inti u sieħbek għandkom karozza vera sabiħa. Kif qegħdin fija? Ma tistax issuq bil-mod fuq il-fast lane. Għandek dejjem issuq fuq il-lejn ta' ġewwa u taqla fuq il-fast lane ta' barra jekk hemm il-darba trid taqla vettura. Tista'? Ma tistax. Ma tistax tieqaf bla doċċ f'nofs ta' triq jew fuq bus stop biex tixtri żewġ pastizzi. U laqqas tista' tgħid ħanixel il-hazard lights ħajkunu jafu li dalwaqt ġej lura. Dawk mhux għalhekk qegħdin. Ma tistax.
U ma tistax issaffar jew tajjat kliem sessist il xi ħadd minn ġol karozza? Jew lili! Ej, saħex mazza! Ejja ġisem, ħorrikba miej! Nalla u trafik għax ħanqot inħares lejk! U skont il-liġi ta' Malta ma tistax tom jew tinħasel f'funtana jew għajn pubblika. Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities or Mother Nature's recipes that bring the bare necessities. Tista? Ma tistax. Tista? Ma tistax. Kemm ilu għaddej dan il-feature jiena ksirt mill-inqas 12 liġi ta' Malta. Sezzjoni miġjuba lilkom grazzi għal Transport Malta.